Minkejja li f'April tal-1961 il-Knisja Kattolika kienet imponiet l-interditt fuq il-Partit Laburista, il-Moviment Malti għal-Ħelsien baqa' sod fil-fema tiegħu li jibqa' jissielet kontra l-ħakma Ingliża. Il-Knisja Kattolika sostniet li l-ħidma għal-Ħelsien fiħdan l-Internazzjonali Soċjalista u l-APSO kienet ta' periklu għal-fidi Kattolika u l-bidu tal-infiltrazzjoni komunista f'pajjiżna. Ħeġġet lill-fidili biex jikkumbattu l-Partit Laburista. Il-mexxejja tal-Ġunta Dioċeżana organizzaw kruċjata sħiħa kontra l-ħidma tal-partit. Meta qorob l-ewwel ta' Mejju 1961, il-Partit Laburista bħal bqija tal-movimenti tal-ħaddiema madwar id-dinja beda jaħseb biex ifakkar jum il-ħaddiem. Min-naħa l-oħra l-Knisja ħeġġet il-membri tagħha biex ma jieħdux sem fl-attivitajiet tal-Partit Laburista. Tat dera reliġjuża lill-ewwel ta' Mejju billi dedikatu lil San Giuseppe Ħaddiem. U nhar l-ewwel ta' Mejju 1961 laqdiet reliġjużi miġburin taħt l-umbrella tal-ġunta ġabru l-membri tagħhom fuq il-fasos tal-Furjana biex jistoktaw il-ġlieda tagħhom kontra l-Partit Laburista. Kienu żminijiet ta' terrur. L-eluf kbar ta' laburisti li la beżaw mill-interdett u lanqas mit-teddid tal-gvern koloniali baqgħu magħrufin bħala s-soldati tal-Azzar. U fit-30 ta' April 1961 eluf kbar ta' ħaddiema biħġarhom u wieġbu għas-sejħa tal-Partit Laburista meta attendew għal mass meeting ta' jum il-ħaddiem fil-Blat tal-Bajda. Il-kelliem ewlieni kien il-mexxej tal-partit, il-Perit Dom Mintov. Il-gvern Ingliż jaf li ma jistax ikompli jiggverna lil Malta kif qed jagħmel illum. U għandu bżonn isib gvern fufu, gvern parabendu biex jgħid lid-dinja hemm gvern Malti u dal-gvern Malti hekk iridna nagħmlu f'Malta. Biex nifhmu x'qed jiġri dan iż-żminijiet, hemm bżonn li ndaħħlu f'rasna dina l-ħaġa li hija sempliċi ħafna. Il-Gvern Ingliż għal 3 snin ipprova li jaħtaf il-Gvern f'idejh Malta li gvernana direttament huwa, għamel għaw Malta gvernatur, huwa qed l-ordni minn ġol Ingilterra. U kif ikollu l-ordnijiet minn ġol Ingilterra, il-gvernatur Malta jagħmel. Dawn it-3 snin il-Gvern Ingliż mar għal-għajnu. Għalinna li Malta se jagħmilha tad-der. Tliet snin sħaħ li gverna eżatt daqskemm domna aħna fil-gvern. Eżatt ir-riżultat ta' dan it-3 snin kien xejn. Mhux hekk biss, imma dawna il-Gvern Ingliż lilhom fit-3 snin tom aktar milli ta' lilna fit-3 snin. Miljoni aktar u intkom u jiena u kulħadd f'Malta skantati jgħid ma kellhom dal-miljoni kollha daw. Sar minnhom dal-miljoni. Kif ma jidher xejn minnhom dal-miljoni? Kif meta kien hemm il-Partit Laburista fil-Gvern kien jidher kollox u Malta imxiet il qudiem u dawna miljuni u mhux miljun wieħed. Daw fit-3 snin ħadu aktar minn 15-16 miljun lira mingħand il-Gvern Ingliż. Aħna fit-3 snin ħadna eżatt 13 miljun. U kulħadd skantat u nisa, fejn huma sejrin dal-miljuni? U dal-gvern mhux tal-li Malta ma mixjiex il-qudiem,
imma Malta għandha l-qat illum qed jibda jaqbad il-ġuħ, qed jibda s-serq, qed jibdew il-bizzi kollha li jiġu mill-faqar, mhux mill-komuniżmu, jiġu mill-faqar. Ma s-saqaj ma tarax li tfajlit lesti biex inbijaw u ħafna bizzi korra li jiġu biss mill-faqar u mhux mill-komuniżmu. Da kien ir-riżultat tal-ftaħir li kellna minn Leykok li meta tinqata il-politika minn ġewwa Malta u jkun hemm gvern Ingliż sod, Malta imexxiha l-qudiem u Malta ssir tad-der. Tliet aħna għedna lill-poplu il-gvern Ingliż irid isserva bina biex jitfa' in-nies il-barra mix-xogħol l-eluf il-barra biex iżid it-taxxi f'Malta biex ibbaxxi l-mira Maltija u dikinhar dak il-ħafna irwieħ tajba li llum għatta parti qegħdin jipprotestaw kontra s-sensi qalu lill-poplu b'vuċi ħoxna qalu lill-poplu Mintoff u l-laboristi sħabu qegħdin ixewxukom mu veru xej li ġejn is-sensi dawna għedin jamlu hekk biex jixewxukom, temnuhomx, tatux kassaħħom, uqodu bikwitkom u għalulkom ukoll aħna għedin neħdu gost li fl-aħħar spiċċa il-Partit Laburista, għedin neħdu gost li jkollna l-istabilità f'Malta, għedin neħdu gost li l-gvern ta' Malta waqa' f'idejn il-gvern Ingliż. Kien sejhom daw l-affarijiet huma għalunna illi aħna fis-sieqa tal-prova istradejna lill-poplu għax tlaqna mill-gvern. Konna nkunu tradituri tal-poplu kieku aħna biex nieħdu is-salarju u naċċertakom li ħafna minna għandhom bżonnu is-salarju, ħarsu lejn sħabi u taraw kif huma qegħdin jgħixu llum minn mintu telqu minn mal-gvern. Konna nkunu tradituri kieku biex nieħdu s-salarju aċċettajna il-kondizzjonijiet vili u umiljanti li għamlilna l-gvern Ingliż. Għadna hemmhekk u ġenna lilkom is-sofru u tbatu mingħajr ma norganizzaw ir-reżistenza kontra il-gvern Ingliż ġewwa Malta. Il-gvern Ingliż rid jagħmilna pupi u aħna qednilu mhux talli ma nkunu l-pupi tiegħek, mhux talli inti ma tinqedux bina, imma aħna is-salarju li għandna bħala ministri se nħabtuhom lok ma' wiċċek u ngħidulek noħorġu barra nxewxu l-Malta kollha kontra tiegħek u nibqgħu niġġieldu sakemm Malta ma jibqax aktar aħna dikinhar edna lill-poplu Malti konux boroħ jekk tridu tiġġieldu kontra s-sensi, kontra l-għawċ li ġej, iġġieldu l-lum kif għadna fil-żmien. Tliet-snilu aħna għedna lill-poplu Malti. Temlux li Bejli sera ħaddem dawk l-eluf ta' nies. Tliet-snilu aħna għedna l-ħaddiema irreżistuh il-Bejli. Ejdu lill-Ammiraljar, ejdu lill-Gvern Ingliż li diment Malta tkun fil-jom u ma għandhom ikunu responsabbli għax-xogħol mhux idaħħlu il-Bejli ġewwa biex imbagħad Bejli jgħid jien ma nistax iħaddimhom dan nies. U ma jiżgiċċaw. Da għadni tliet snilu
Sirilu meta l-leħen is-sewwa. Meta l-leħen is-sewwa il-gazzetta tal-Fidili. Tal-ċiekel. Kienet qed tmur kontra tagħna għax qiegħda tgħid illi aħna qed nagħmlu da biex inxewxu n-nies. Issa l-għawġ kollu għaddejjem minnu. ħafna minnu diġà għaddejna minnu. Il-Gvern Ingliż żidilna taxxi kull sena f'Malta aktar minn 3/4 lira. X'kienu għamlu daw meta qagħdu firek? Meta nkunu x'kienu għamlu? Sir Michael Gonzi kien qiegħed skużawna nitkellem għax aħna wkoll għandna biex nitkellmu. Meta qed isir dan, Sir Michael Gonzi kien qed jiċċelebra l-Empire Day fuq il-bejt ta' Maple Stickland mal-uffiċjali protestanti Ingliżi. Meta aħna konna qegħdin niġġieldu dak iż-żminijiet, dawn in-nies kienu qed jippruvaw ixewxu kontra tagħna u jgħidulkom temnuhomx il-laburisti, dawk ħafna gideb qegħdin jgħidu. Għaddejna mit-taxxi. Il-Gvern Ingliż dajjef il-lira Maltija għax issellef fuqha. Illum għaddejjem mis-sensi. Allura dawna tansara li huma mhumiex kapaċi darba f'amorhom u jgħidu dikinhar il-laboristi kellhom raġun, aħna kellna tort, aħfrunna Malti. Mhumiex kapaċi dawn jgħidu ħadna żball dikinhar, ħadna żball għax intħanna fil-politika u dak mhux qasam tagħna. Aħna nifhmu fir-reliġjoni nistgħu jgħidu dawn, imma fil-politika ma nifhmux u ħadna żball. Imma dana mhux tal-li ma jgħidux. Tal-lum mit-tenin dawn mal-Gvern Ingliż. Biex Malta ikunaw gvern pupu li jaċċetta il-kondizzjonijiet kollha li għamillu il-Gvern Ingliż. Għanna rawx veru da. MacLeod is-sikkat minn ġol Ingilterra, is-sikkat minn ġol Malta, is-sikkat minn ġol United Nations, is-sikkat minn ġol Commonwealth. Irid juri lid-dinja li f'Malta għaw id-demokrazija u f'Malta għaw il-libertà. L-istess ħin huwa jrid jaċċetta l-ordnijiet tal-Kabinett Ingliż, tal-Ministri Ingliżi li Malta tibqa' fortizza f'idejn l-Ingilterra. Jaf l-uniku partit, l-uniku moviment serju f'Malta li ma joqgħodx għal kondizzjoni tiegħu huwa il-Partit Laburista. Ipprova il-Gvern Ingliż ikkisser lill-Partit Laburista l-Sirilu bil-ħabs. Aħna l-uniku moviment Malta li kellna mitruħ mitfuqin il-ħabs fuq raġunijiet politiċi. Bil-ħabs, billi waqfilna il-gazzetti, billi jaqret il-meetings u d-dimostrazzjonijiet, billi jitfa il-barra nies mal-gvern għax kienu ġemmu mal-Partit Laburista, billi tħinna il-posta ta' kull jum, billi sappjanna il-telefon u minn flok l-Partit Laburista taħdana l-attak dirett tal-Gvern Ingliż
kien u xeda, aħna għbirna, għamilna il-sezzjoni tan-nisa, għamilna il-brigata, ħriġna il-gazzetta kull-jum, ħriġna il-gazzetta minn ħadd, għanna laqwa moviment ta' żgħażagħ f'Malta u l-Gvern Ingliż dak li għamel baħdet. Tara li dana mar nexxelux u ma tara ukoll li l-amministrazzjoni li għaw f'Malta hija l-aktar waħda korrotta li għat din għal-gżira. Il-Gvern Ingliż beda jikkonfossja mal-fidili u għalilhom tistennawx li jena se nibqa nġielet wahdi ġġida tagħkom ukoll. Għalilhom intkom ma tridux gvern laburista ġewwa Malta. Qed nibqgħu sejrin hekk. Il-laburisti se jirbħu għal-elsin, se jirbħu l-indipendenza u hekk tridu li ma jkunx hemm gvern laburista ġewwa Malta, hemm bżonn li tingħaqdu magħna. U fejn ma wasalni ġaħna, tasnunkom. Nodu attenti biex tifmu miex ġaħna għaddejjin. X'għamlu? L-ewwel ma għamlu ħolmu li aħna konna membri tas Socialist International. Aħna konna membri tas Socialist International. Min? U il-kappellani li jirċievu l-ordijiet minn fuq għara maħlom kolla baqsrom daw. Il-kappellani għarġu ċirkolari fajadduna li jekk aħna ma noħorġux mis-Socialist International se jieħdu miżuri kontra tagħna, naturalment b'interdett. Fl-istess żminijiet li l-Partit Laburista kien qed jiġġieled tal-ħelsien minn ġol Pjazzett, l-għaqdiet ir-reliġjużi membri tal-Ġunta Djoċesana kienu qegħdin jorganizzaw kruċjata reliġjuża kontra s-soċjaliżmu u l-ħidma tal-Moviment Malti għal-ħelsien fiħdan l-Internazzjonali Soċjalista u l-APSO. Il-ħadd 5 ta' Marzu 1961 il-Ġunta Djoċesana kienet organizzat jum ta' luttu fuq il-Fosos tal-Furjana bi protesta kontra dak li sejħet il-kuntatti tal-Perit Mintoff mal-komunisti. Il-fidili nġabru bil-bnadar tal-Vatikan plakats ta' protesta kontra l-APSO u kontra l-ħidma tal-Moviment Malti għal-ħelsien. Kien hemm għajta konċertata favur il-linja meħuda mill-Arċisqof Mikil Gonzi. Viva l-Arċisqof u l-Isklijiet tagħna! Hekk ikun! Kellim ewlieni f'din il-laqa kien Father Bernard, membru attiv tal-Ġunta Djoċesana. Bħal kelliema l-oħrajn qal li s-soċjaliżmu kien ikkundannat mill-Knisja. Qal li s-soċjaliżmu ġab gwaj fuq bosta pajjiżi. U issa bil-perikli li kien jara fil-ħidma tal-Moviment Malti għal-ħelsien fiħdan l-Internazzjonali Soċjalista. Waqt li l-Partit Laburista kien jisħaq dwar id-distinzjoni bejn reliġjoni politika, Father Bernard bħal bqija tal-mexxejja reliġjużi l-oħrajn kien jemmen li reliġjoni u l-politika qatt ma setgħu jinfirdu minn xulxin. Fi 30 sena ilu
faqqet fi Spanja gwerra ċivili li ma kienet ċivili f'ebda sens u li kienet l-ewwel sforz li għamel il-komunizmu Russu biex jaħtaf taħt idejh pajjiż bl-armi u kważi rnexxielu. Fi Spanja kattolikissima u għaliex sab is-sodda mifruxa, korruzzjoni fost iż-żgħażagħ bl-istampa u bl-istampi ħżiena, soċjaliżmu fost il-ħaddiema u l-intellettwali mimlijin dottrini folots ta' liberalizmu, kulħadd idabbar rasu u wara li minn ma jistax, tal-laiċiżmu, ir-reliġjoni għal ġol knisja, m'għandix taqsam mal-ħajja pubblika, politika, business, xogħol, divertiment, in ġenerali materializmu kullimkien, flus u pjaċir, pjaċir u flus. U hekk l-Ispanjoli kattolikissimi taħt il-komunisti u sħabhom ħarqu kemm felħu, knejjes u konventi, ipprofanaw kemm il-darba l-Ġesu sagramentat, qatlu mijiet ta' isfijiet, biċru eluf ta' saċerdoti u reliġjużi u insar oħra, u sa mill-qabar għalaw istorijiet biex jixtuhom maż-żibel. Dak li ġara fl-Ispanja kattolika qed jiġri f'Malta kattolika wkoll. Imħabba l-ignoranza reliġjuża ta' ħafna u l-malizzja djabolika ta' xuħud, is-sodda mifruxa sewwa u l-lupu daħal libes ta' naġa imma jidru sninu u dufreħ u dembu wkoll. U ħataf isjet minn ħaruf wieħed mill-merħla Maltija ta' Kristu. Għalunna l-Socialist International mhix ħażina għax ma ġietx ikkundannata fil-pastorali tar-Randan tas-sena l-oħra. Ngħidulhom u għal-pastorali tar-Randan tas-sena l-oħra ikkundannati il-protestanti, allura tajjeb li nidħlu mal-protestanti. Il-pastorali tar-Randan tas-sena l-oħra ikkundannata l-madunerija, allura tajjeb li nidħlu fil-madunerija. Huwa pastorali li tattakka u tikkondanna is-soċjaliżmu lokali, tista' tapprova l-istess soċjaliżmu u għar internazzjonali. Ngħidulhom ġibunna prova waħda, imqarnos waħda l-Socialist International hija tajba li għandha l-approvazzjoni, il-barka ta' awtorità ekklesjastika waħda biss. Mela dawk li tanti semmu l-enċikliki tal-Papit imma jidher xar li qatt ma studjawhom ma jafux li pereżempju il-Papa Pio XI fl-enċiklika Quadragesimo Anno iddikjara ċaru tont li s-soċjaliżmu kemm bħala fatt storiku, kemm bħala dottrina u kemm bħala moviment huwa ta' min jikkundannah. Is-soċjaliżmu huwa ħażin għax jisraq id-drittijiet ta' kulħadd u jtihom biss lill-istat. Il-bniedem skont is-soċjaliżmu ma għandu xejn tiegħu li f'dak li jippermettilu jew jisilfu l-istat. Il-familja dejjem skont is-soċjaliżmu l-istat jiddeċidi kif tintrabat u kif tinħall, kemm u kif u fejn jiġu edukati l-ulied u jieħu taħt idejh l-art, il-fabbriki, l-industri, saħansitra id-divertiment. Mhux biss, imma idea stess tal-ħajja skont is-soċjaliżmu hija kontrarja għall-idea tal-ħajja skont il-Knisja. Is-soċjaliżmu jrid il-ġenna fuq l-art u ma jimpurtax mill-ġenna l-oħra, il-vera, kif ma jimpurtax mill-ruħ u mill-ħajja tar-ruħ. Għalhekk is-soċjaliżmu ma jistax ma jkunx lajċista, jiġifieri ma jistax ma jwarrabx ir-reliġjon mill-ħajja ta' kuljum u jipprova jalaqa fis-sagristija
fejn jippermettila li tilab bl-istatwi, bl-inċens, bil-gandlieri, bil-qniepen, bil-ċerimonji u bil-porċissjonijiet skont id-divozzjoni privata ta' kulħadd. Iżda jekk ir-reliġjon ikollha l-ardir tolli leħena kif għandha tagħmel ir-reliġjon nisranija u kif dejjem għamlet u kif dejjem tibqa' tagħmel. Ma tistax għalhekk tkun iżjed ċara il-konklużjoni tal-Papa Pio XI f'dik l-enċiklika tant insemmija u tant mhix magħrufa quadragesimo anno li l-ebda veru nisrani ma jista' jkun veru soċjalista, u jekk mhux veru soċjalista allura lanqas l-isem ta' soċjalista ma għandu jżomm, jgħid il-Papa. Ifraħ u ftaħar għax għamlulek skużi l-onur li jint l-uniku popolu kattoliku li għandek wieħed mill-partiti tiegħek li wkoll jrida ta' kattoliku fis-Socialist International. U żgħażagħ tal-istess partit biex jimxu fuq l-eżempju tajjeb ta' minu ikbar minnhom daħlu huma wkoll fl-għaqda internazzjonali taż-żgħażagħ soċjalisti. U jikkorrispondu ma' dawn is-soċjalisti ta' Franza u tal-Belġu. Soċjalisti veri u għalhekk ikkundannati mill-Knisja. U jafu li dawn huma kkundannati u jiftaħru li huma is-soċjalisti Maltin huma bħalhom, imma lissa ma jistgħux jiddikjaraw ruħhom hekk fil-beraq għax jibżgħu mill-Knisja. U jmorru s-summer schools u għal korsijiet oħra magħhom u jgħidu li ma marrux biex jiddiskutu fuq ir-reliġjon. Ħalli kieku r-reliġjon, il-vera reliġjon, mhix ir-reliġjon kif jifhmu huma fl-ignoranza tagħhom, il-vera reliġjon m'għandix taqsam ma' dak li marru jiddiskutu, ħalli kieku fuq ir-relazzjonijiet bejn kapital u xogħol, fuq it-trade unions, fuq il-kolonjaliżmu stess, l-ideat tax-soċjalisti jaqblu ma' dawk tal-Knisja. U s-Sib Maltin, il-biċċa l-kbira fl-ignoranza reliġjuża tagħhom, imma oħrajn bajnejhom miftuħin, jiftaħru fil-beraħ li huma soċjalisti u fil-gazzetti tagħhom ifaħru soċjalisti magħrufin l-emil tagħhom. Waqt il-kelliema tal-ġunta d-Diċeżana qalu li l-Internazzjonali Soċjalista kienet dominata mill-Komunisti, il-Perit Mintoff saħaq li għal kontrarju l-Internazzjonali Soċjalista kienet waħda mill-akbar edewwa tal-komuniżmu. Għalenna daw li s-Socialist International huma għada komunista. Aħna li nafuhom għadna niftu. Għadna kif il-kappellani taqsan ma jizmux l-affarijiet li sejn għadna siru fid-dinja. Li ma għafux li s-Socialist International wieħed mill-aktar għadu akkanit tal-komunizmu. Kif jista' jkun għadna? U l-avukat kassar min jeddu nar Sir Michael Gonzi u għallu xini din tal-kappellani u li għal rispondiħ u għallu dik jena m'għandix naqsam magħha. U nibdaw naraw il-lum issa. Kemm qed jibduha ir-reliġjon daw, kemm qed jisservu biha ir-reliġjon biex isaltu il-moviment tal-ħaddiem. Ġewwa l-Belġium hemm Partit Soċjalista li huwa wieħed minn kolonni kbar tas-Socialist International. Wieħed minn kolonni kbar. Arbatin ilu
il-Partit Kattoliku ġewwa l-Belġium ingħaqad ma' dal-Partit Soċjalista li huwa wieħed mill-kolonni tas-Socialist International u formaw gvern flimkien. Mela l-insara tal-Belġium jistgħu jingħaqdu u jagħmlu gvern wieħed ħaġa waħda issa maħwa mas-Socialist Parti tal-Belġium mal-Partit Soċjalista li huwa wieħed mill-kolonni tas-Socialist International. U aħna l-insara ta' Malta lanqas biss nistgħu mmorru faqda internazzjonali fejn ikun hemm il-Partit Belġjan Soċjalista. Mela għal-Belġjani hemm reliġjon waħda u għal-Malta għal-noħra. Għaliex għataw Malta Sir Michael Gordon sħabu rridu jaħdu mill-kosta l-Gvern Ingliż. Inkomplu dan iż-żmien ta' koalizzjoni bejn il-Gvern Ingliż u Sir Michael Gordon sħabu għax li sejmija l-coalition bejn il-Gvern Ingliż u dawn in-nies coalition tfisser bħal mida wieħed qed jerfa' l-bara, kull wieħed jerfa' biċċa. Dan iż-żmien il-Gvern Ingliż żid l-inkantat f'Malta u għalliha il-fuq minn nofs lira fil-lira. Għalliha l-fuq u jiena skandalizzajt ruħi għaliex jien niftakar l-1948 meta il-Labour Party biex jagħmel il-pensjonijiet ta' xjuħ l-ewwel darba u l-Gvern Ingliż ma kienx riġjati flus għal Malta niftakar l-1948 biex inġibu il-flus aħna kellna kontra qalbna għax ħadd ma jħobb jagħmel it-taxxi indaħħlu l-inkantat. U l-ewwel darba l-abbozz tal-inkantat kien hemm l-taxxa se tkun aktar minn nofs lira fil-lira. U Sir Michael Gordon bat għal 4 membri laboristi tal-Parlament u għalilhom jiena lilkom se norbotkom li bħala nsara ma tivvotawx favur dik il-liġi għax huwa antikattoliku. L-inkantat tkun aktar minn nofs lira fil-lira. Taw ġew fil-Parlament il-grupp għalunna li huma taħt fl-ebda ċirkostanza muma se votaw favur dik il-liġi hekk ma nbaxxuhiex taħt in-nofs lira u aħna il-Partit Laburista baxxejna raj. Issa dik il-vuċi ħoxna meta l-inkantat saret aktar minn nofs lira fil-lira smajtuha tgħid xi ħaġa u tikkundanna mill-Gvern Ingliż li għamel ħaġa f'Malta antikattolika. Jew smajtuha tintilef mill-tassiqa biex tattakka bl-aktar mod baxx lill-Partit Laburista. Għal Malta ir-reliġjon tiġġebbed skont il-bżonnijiet tal-politika.
jien il-15 ħsibt li saret għaddiża ġdida li jisimha Santa Politika. U se ngħid għaliex jien dejjem naqra dak li jgħidu kontra tagħna u skrantajt kif ġol-Furjana mill-flok għamlu il-festa ta' San Pupulju, għamlu l-festa ta' Santa Politika. Għax il-sewar kollu ta' San Pupulju. U bid-diskorsi kollha li għamlu ma kienx hemm ħlief gideb u attakki kontra l-Labour Party. U għada nedilkom jena wkoll. Għada fil-għazija jinsaw għal-San Giuseppe. Fis-sfond ta' membri reliġjużi armati bi plakats kontra l-ġlieda tal-Partit Laburista għal Helsin fiħdan l-Abso, Fader Bernard wissa li l-Abso kienet għaqda maħluqa mill-komunisti. Fader Bernard ikkundanna l-għajnuna tal-Laburisti Maltin l-ġlieda għal Helsin tal-Kongo. Fader Bernard sema l-kuntatti tal-Partit Laburista mal-mexxejja tal-movimenti għal Helsin Afrikani fostom Lumumba tal-Kongo ġelliet għal Helsin li kien ġie mitfuħ il-ħabs mill-kolonialisti Belġani u wara ġie maqtul. U issa tħanna fl-Abso. Jew aħjar daħħluna bitradiment tal-poplu Malti, bitradiment tal-Partit Laburista ma'mul fil-biċċa l-kbira tiegħu minn insara mhux biss tal-isem u minn jidher bitradiment tal-istess eżekutiv tal-partit. L-Abso hija għaqda tal-pajjiżi tal-Asja u tal-Afrika li tidder ma fiha xejn ħażin. Immija waħda minn dawk laqdiet paraventu, minn dawk laqdiet maskra li l-komunisti jħobbu jużaw biex jistaħbew waraha ħalli ma jinħarfux huma u l-iskopijiet tagħhom. Bdewa il-komunisti Russi, daħlu fiha huma u l-komunisti Ċiniżi, barra mill-komunisti oħrajn li hemm fiha. U huma l-iżjed li għandhom il-flus biex jgħinu l-oħrajn. Ma hemmx bżonn nfakkarkom li l-Abso mhix għaqda tal-gvernijiet tal-Asja u tal-Afrika, imma hemm fiha ċerti nies li jaħsbu li huma jirrappreżentaw il-pajjiżhom. Araw ftit mill-frott tal-Abso. Tiftakru milux ridu jnaħħu t-truppi minn taħt il-United Nations biex iqeduhom taħt l-Lumumba Alla jaħfirlu. Aħna wkoll nikkundannaw il-qtil tal-Lumumba għax aħna dejjem nikkundannaw il-vjolenza anki meta xi 4 studenti Maltin isawtu lil wieħed minn sħabhom għax antikomunist. Imma kulħadd jaf li Lumumba kien waqa' f'idejn il-komunisti preċiżament imħabba l-għajnuna li jaċċetta minn għandhom u lil dan il-pro-komunist riedet tajn l-Abso oħra. Wara li Malta ġeneruża batet l-għajnuna tal-Kongo lil-Kongo kollu imħabba l-miżerja li waqa' fiha meta ħa l-indipendenza, issa rridu jqogħdu jiġbru tafu għal min? Għal-Lumumbisti, il-pro-komunisti tal-Kongo, taħt il-kap ġdid Gizenga
komunist bid-dikjarar għalunna l-fini tagħhom huwa tajjeb u għalhekk jistgħu jużaw kwalunkwe mezz. Ngħidulhom li dan huwa prinċipju immorali kemm jista' jkun immorali. U intant issib dawk l-erba' żgħażagħ li jiddispjaċini ngħid fl-affarijiet tar-reliġjon huma preżuntużi daqskemm huma ignoranti u ignoranti daqskemm huma preżuntużi biex ma nsemmux xi żewġ tixjuħ ukoll li dan il-prinċipju iżammuh bħala sakrosant għalunna li jaċċettaw l-għajnuna minn kull imkien. Fil-meeting tal-ewwel ta' Mejju tal-1961 il-mexxej tal-Partit Laburista tkellem dwar l-Absow. Semma t-teddida tal-Knisja lokali li jekk il-Partit Laburista ma jaħroġ mill-Absow timponi l-interdett. Mintoff qal li l-Knisja f'Malta kienet qed tuża l-interdett biex Malta tibqa' maħkuma mill-Gvern Ingliż. Inkomplu! Jamlu daw! Socialist International kienet daqxejn soppa, ma setgħux jistikkaw fuqha u ma setgħux jistikkaw għax is-Socialist International għamel ukoll rappreżentanza lill-Vatikan. U għabdu fl-approbation fl-Absow. U x'għalu daw fuq l-Absow? Għalu dina id-dominata mill-komunisti. Ta' xej aħna għednilhom. L-riżoluzzjoni li saret fuq l-Alġerija u r-riżoluzzjoni li saret fuq Malta fil-Kajr kienet kontra x-xewqa kemm ta' Russja kif ukoll ta' Ċajna. Għax min jitjaqbad miegħek u mis-sejn diġà mal-Gvern Ingliż li jaqbad miegħek u l-kisret xorta jaqbad miegħek. Xorta jaqbad miegħek. U għabdu fuq l-Absow. U għalunna li jekk aħna ma noħorġux mill-Absow se jagħmlulna l-interdett. U aħna għaddilhom intkom qed tagħmlu apposta biex aħna ma niġġildux tal-ħelsin ta' Malta. Għax biex nibħu f'Malta m'għandniex is-saħħa aħna min uħduha kontra l-fraġati kollha Ingliżi, kontra l-ajruplani, kontra n-NATO u kontra dak kollha li qegħdin fuq darna. U biex nibħu nafu nirbi konna l-għajnuna taħat ieħor. Għednilhom intkom ara kif nagħmlu. Qabdu lil sħabkom li qegħdin fil-gvernijiet fl-Ewropa. Li qegħdin fil-gvernijiet fl-Ewropa. Qabdu lill-Gvern Taljan. Qabdu lill-Gvern Belġjan. Qabdu lill-Gvern Franċiż. Li għandkom saħħa kbira fuqhom għax għandhom relazzjonijiet tajba ħafna mal-Vatikan. Jiġġieldu kontra l-Gvern Ingliż. Il-Gvern Ingliż jagħtina l-ħelsien u aħna ma jkollniex għalfejn nidħlu fl-Absow. Għamlu għandkom iż-żieda flokna araw xi ġifieri dwar il-Gvern Taljan u jgħidlek jiena nibda mill-Gvern Ingliż. Għax aħna morna għednilhom ibnitkom għamortu kien u ma mortu kien għax ma tridux li Malta tieħu il-ħelsien għax qed tibżgħu bil-poplu tibżgħu illi tispiċċa il-kukkanja. Għednilhom għamlu dak intkom u aħna
ma jkollniex għalfejn noqogħdu nitħabtu dak it-taħbit kollha insifru nitilqu xogħolna noħorġu fl-ism il-butna biex nitħabtu għal Malta imma dawna minflok għamlu hekk għarġu fil-knejjes kollha jattakkaw lill-Partit Laburista u jattakkawna mhux kif in-nies iċ-ċivilizzati jattakkaw in-nies iċ-ċivilizzati. Ngħidilkom ftit billi qalu fuq jiena. Oftakruh da għalet għannajt ftit billi qalu fuq daw. Qalu li jiena komunist. Imma da ma kienx biżejjed. Min fuq l-altar ukoll ħdej Ġesu sagramentat li jgħajruni li nidej u naħleb minn filgħodu ta' bil-lejl. U nsawwat il-mara kull jum minn filgħodu ta' bil-lejl. Da mhux xejn da. Dana mhux xejn. Da ma kienx biżejjed imma min fuq il-fotos tal-Furjana. U kol qoddim Ġesu sagramentat l-inna għajruna lili u l-sieħbi butiġiet li aħna sraqna $30,000 kull wieħed. Għaliex? Għadġaw għalu għalu li nafsu minna tafna $60,000. L-eżekutiv marti maġej. No allura zammejna maħna jiena u Toni Buttigieg. U l-lum jafu li kitbu jafu li kitbu jafu li kitbu u kitbu u d-Ġesu sagramentat. U għana nisfidawhom biex qoddim l-istess poplu li kien hemm dikinhar min kideb u jgħid jiena jiddispjaċini li għamilt il-malafama kontra l-avukat Buttigieg u mintom u dikinhar met il-verità u da jistajablu għada. Għaxaħna tallimni għal religjon u ma tallimna għat li jisqom jew minu jista' jikdeb u jagħti l-malafama kontra xi ħadd mingħajr ma jħalli dritt lil dak li jkun biex jiddefendi ruħu. U nadhom minn istaħna għal interdet wieħed jistgħu jimmultiplikaw, jistgħu jagħmlu help, jistgħu jagħmluh bil-geometrical progression, jistgħu jaħdmuh bil-kalkulus
باش يكبروا بالكبار نمروا في الدنيا. اما احنا البركة نبقوا ندعى ونبقوا نتجلدوا باش الحد ديما يهدوا تاك لها. اسمني السلمة جوابه فشاو فشاف من الانكوزيسيوني متى من يفتح حلقه يعطيه سينه من يشعلع رجله يعطوله برا ومن ما عمل دق كله لهدوله يدفع في الفلتسكيكل دق فشاو. واحدة من اكبر سرفتي لأتيامل الموفمنتانا جوا مالتا هو اللي نحي لنعبو وتزميت سلانتيك. احنا الرجل تاعنا نفوته نفوه اش الفانجيلو نقرأ الله عارف باش تطلع الجنة بالفرص اريد يكون لك البليت تركب في اللعن. اشكيكو فصل الترى كلها ليه في الدنيا المالتين بس يطلعوا الجنة. والله يديرك كل حتى نضعفنا عالدفين نبرعنا. الله عارف باش تطلع الجنة اريد اقول لك البنيات تركب في اللان. اشكيكو ارى كم يمديها ذاك البنيات تفرق بمليوني. اعلونا كويتي اعلونا كويتي عشان نفوه سوا الريليجيون تاني ينا متنارا دلحفنا باليتي دلحفنا انت ما تطلعش الجنة شي محلك من انت ما تحللين دلحفنا اكتموت ليلك انت تفق في المسبلة وليحر انت حلوح في الكابتلين الارحام وحفنا فريق خلداو نفتكر في السليم تسيد نجد كريستو نفتكر متى دربا كانوا لابوسلي مجبوري مدوارو وعلى لهم دينا البراء واحد فارزين والفارزين كانوا الأسسين صدق نار وواحد بوبليكان اجبيري واحد من البوبلو دمان اندستريت نيدو احنا له دخلوا جوتن والفارزي بدأ يسلم وقال له Signor Allah, vieni a ringraziarti a snobbi il comandamento di Dio, nel ringraziarti la legge nati lui del cristiano o può con noi nel ringraziarti asmenish bħal dak il-pubblikan, ġifiri bħal dak il-bniedem komuni tat-triq. Il-pubblikan, il-bniedem tat-triq mill-bot bajna ħbaxxa
بالمسيحية قال لله احفر لي سيون اشينا نبنت وجسوكم لياي البلد التطريع مار الدار البوصافيا غير مختار من ليهر لمار يفتهر قدام الله ومتى يعملوا دار الحمرية تعود يناناي مستشف مالتا رضياتو البوليسة بالسنة باش يكونوا فردي ليحسب الشيوخ ليحسب الفقراء مستشف مالتا رضياتو البوليسة بالسنة باش الاطفال تاعنا نبنضهم نسكيل باش من يكوري بالدرك ومن الطلب يكون العينونة وقت الكورمنت باش من يكوري من يمرض من يرمل قال مهنه يبقى يعيش كم تبقى فرق روحه وما يموت بالجوع وما ينبيع 1900 سنة ربياته من منذ كريستو قال للوهتاني لصحصيح وقال له معلم ايش لك بنربح الجنة وجاته وقال له هذه فلوسك كلها الافقار ويا وريا هيا وريا خلي كلش ويا وريا سكن 1960 سنة 1960 سنة وكانوا بالتسديد للهم أجملوها تنفذين وردوا يبلونا لبالجنة تطلع بالبليتي وكانوا داوك للتسديد لتنسكم بطونا تنتايرون كومونيست ليلي تنتايرون اصحابي مثل الاول ضربة في 1948 عملنا الاول تشة درتة بش من عنده لا تدع شيء اللي ما عندهمش خلي الشيوخ ما يموتوش بالجوع داونوا مال التسليم للوم مستمين مالك برنجلي نرجع نايف مستمين بيش بس نوليلكم بلنتر دتي فالما عملوا في الزمنيات تلوش فكلان بعد الله يبارك الله يبارك اللوم مدفون في الكاتدرال وإننا من محاضرة منكم معكم لحد واحد منا ويت ما ينتبه في الكاتدرال داونا يريدوا يعملوا قال ما عملوا مش باستقلال بس زوجينكم بالانترنت ومتى كل واحد تبزوا متى تمنوا بالبليات تطلع الجنة ومش بالفتي وبالعكسورية الطيبة
juru fuqkom joħorġu pupużajr u jgħidulkom dana il-Partit Laburista, mhux tagħkom da il-Partit Laburista. Wara li ma rnexxilhomx jaqsmuna minn ġewwa u hawnhekk irrid ngħidilkom storja żgħira ħadd tiftakruha. Di storja ta' Esopu u dana kien Grek u din istorja ilha aktar minn 2000 sena. Darba kien hemm madira żgħira milli jaħniek u fiha mar jixrob il-junfan. U kien hemm daqs nofsu żgħar żlinċijiet. U ħamsa minnhom meta rawh lill-junfan qalu imberek Alla kemmu kbir. U wieħed minn dak żlinċijiet li kien kiesaħ u prużuntus għalilhom biex qegħdin tistaġbu. Entkom abda ma tisbux, abda jesmen entkom, kif tistaġbu? Fejn tifmu entkom għalilhom? Dak kbir, araw lejna għalihom. Kif se nikbar aktar minnu? U da żrinġ beda jisforza u jitfannis il-ġewwa, in-nifs il-ġewwa u beda jintefa'. U minn daqs ballu żgħir tal-kamoxxa sar għesu futbol u l-oħrajn daw jedulu u għada s-senta s-sirt il-ħasab. U dak unfaħ u l-ġanfaħ u fl-axħar il-qasam. U l-lum dak li nqasam minn ġewwa ħareġ barra. ġabru Padre Belizjan waħlu fl-imkien u jridu ballalilkom u jedilkom dana il-partit tal-ħaddiema mux li għu il-partit ta'kom da ġabrittu fuq. Inkomplu ngħid ma nexxewx minn ġewwa qed jattakkaw minn barra. Ibeżżukom, iwerrukom, jgħidulkom illi jekk għadha jkollna l-indipendenza immutu mill-ġuħ. Ħan naraw kemm hu veru da. Daw li qatt m'għamlu pjanta waħda f'umurhom ta' xejn jedulna fejn il-pjanta tagħkom, fejn il-plan tagħkom, fejn il-pjanta ekonomika tagħkom. Aħna ma nedulhom fejn hija tagħkom għax hekk nedulhom nkunu qed nitbelgħu nafu li m'għandhom ġejda minn ġewwa vojta. Imma nedulhom tibil.
poplu Malti kollu u min qed jiġġieled kontra tagħna llum. Tliet snilu sema minna u ġġielet għall-indipendenza. Bħalma qed jiġġieldu kontra tagħna u tafu kif qed jiġġieldu intom kieku dawna pereżempju l-Kappillari malli ġew is-senti malli waqa' l-Gvern Malti minflok marru jixilu s-torċa qudiem lejkom qed għaddin. Għasta fejna fjena x-xemat qudiem il-qaddifin li xilahom. Kieku dikinhar minflok marru jixelu x-xemat. Għamlu dawk li qegħdin jagħmlu llum kontra tagħna. Ħarġu fil-knejjes minn fuq l-altar jgħidu kemm krudil il-Gvern Ingliż li wara gwerra li aħna sofrejna imħabba fih u mhux għalina irid joqtilna n-nies bil-ġuħ. Kieku għamlu mezzazza kullimkien, kieku għalqu il-knejjes vitru bħalma għamlu għalina, kieku daqqaw il-qnibel ta' kullimkien u ħeġġew n-nies kontra l-Gvern Ingliż kif qegħdin ħeġġu kontra tagħna. Kieku dikinhar aħna konna nieħdu l-indipendenza u x'kien jiġri? Għandna lilkom jien x'kien jiġri. Il-Gvern Ingliż kien idur fuqna u jtaqsina bil-ħniena. Kif nistgħu nirranġaw? Ħalli aħna u n-NATO nibqgħu Malta ħan niddefendu l-interessi tagħna fil-Mediterran. Kieku tliet snilu aħna konna nduru fuqu u nedulu aħna ma nistgħux ngħidu minn fuq id-demm u s-serq li jġibu l-gwerer. Ma rridux inkunu kriminali fid-dinja il-lessu il-bombi u l-kanuni biss biex joqtu l-ħadd ieħor. X'Alla jbierek aħna ntara u ngħixu mill-frott tal-ħtin u tas-serq tal-gwerer. Aħna konna ngħidulhom ma rridux ngħidu hekk, imma la intkom Malta ħallejtuha dina il-miżerja u ma ħsibtux biex aħna nkunu nistgħu ngħixu bħal popoli oħrajn ċivilizzati. Nagħmlu patt magħkom ta' 3 snin. F'dak 3 snin ikolkom tatuna il-miljuni tal-miljuni kemm għandna bżonn mhux kif tagħmlu. Ħalli aħna narmaw il-Malta industrialment. Ħalli aħna namlu l-fabriki tal-paċi. Nġibu t-turizmu. Nibnu aktar skejjel u nġibu aktar sulma street minn barra ħalli għalmu t-faltana. U wara dat 3 snin nattukom taqqada fieq. U nadulkom morru l-barra, etru tħamġu bal-doħra, tħamġu bal-doħra, għaxawet naddab u ma nizdomkom aktar. Kieku dan ġara l-tnilu, kieku l-lum fiqna aħna, mannix il-biza tal-hydrogen bond, mannix il-biza tal-guided missile, it-faltana għed l-skola moħħom mistriħ li meta jħorġu se jsibu xogħol. Dawk il-ħafna sensi ma nibżgħux minnhom u l-poplu tagħna la kien ikollu bżonn laptop. Laptop internazzjonali u waqqas kien ikollu l-interdetti. Imma dikinhar daw marru bit-torċa. U aktar mandumu ma noħduh il-ħelsin aktar għara lina
u aktar jitħaq il-Gvern Ingliż. Il-Gvern Ingliż għamel biex kostruzzjoni fejn il-poplu Malti ikun jista' jitgverna biss id-dranaj. Il-Gvern Ingliż mimli bl-isperanza li l-interdetti l-iskomuniti se jkisser il-moviment tagħna u jkun għaf Malta partit kbir biżżejjed li jaħtaf il-maġġoranza ħalli l-Gvern Ingliż jgħid hekk iridu il-Maltin. Għalija u għal sħabi nkunu fil-Gvern u ma nkunux differenza waħda l-ardi. Hekk nkunu fil-Gvern irridu naħdmu iktar u nitkissru. Hekk nkunu barra imbagħtu magħkom għax kulħadd ibati. Jiena ma nħoġ gost meta jgħidu il-Gvern Ingliż se jagħmel it-taxxi għax il-kol sembagħtuhom jiena magħkom kulħadd jien. Ma nħoġ gost ngħid kelli raġun, aħjar kelli tort milli kelli raġun għax hu kelli tort dak li ġej kieku mhux imbagħad xejn. Id-differenza tkun illi aħna imbagħtu magħkom imma l-Gvern ikollna l-konsolazzjoni li ngħidu mhux tordana taħjomkom għajnejkom. Din il-konġura li nfostna, il-konġura li l-Gvern Ingliż irid bil-fors jara kif jagħmel u jagħmel il-poplu Malti ħalli ma jkunx hemm maġġoranza laburista li tgħidlu din għall-Kostituzzjoni li tajtna lanqas għat-toilet paper mi tajba hu darura. Min dara għadin jibżu u lilkom ngħidilkom jien wasal il-moment Malta meta aħna nibdew ta' nies ċivilizzati ta' nies insara nażlu bejn dik li hija politika u bejn li hija reliġjoni. Għal ħafna li semgħuni dal-għodu ma rridx insaq inħalli l-impressjoni jiena li nixtieq jew li xi darba ritt lill-moviment tagħna minflok jibqa' moviment għal ħelsien kontra l-Gvern Ingliż isir moviment antiklerikali kontra l-qassisi. Dana ma rridux u ma nixtiequx. Aħna għal ħelsien qed niġġieldu kontra l-Gvern Ingliż. U hekk iridu jirranġaw magħna għax li bidu jirranġaw magħna. Ma jibqgħux jgħinuh lill-Gvern Ingliż. Ma jibqgħux jikkonġuraw miegħu. Ma jibqgħux jikkomplottaw miegħu. Ma jibqgħux jaqilgħu xi ħaġa ġdida kull meta il-Gvern Ingliż isawwat lill-poplu Malti. U aħna mhux lesti biex naħfrulhom imma lesti biex nistidnuhom ħalli jiġġieldu jaħdmu tfalla ma tfalla magħna biex pajjiżna nolluh mill-miżerja li qed jaqa' fiha biex it-tfal tagħna ikunu bħat-tfal Ingliżi, bħat-tfal Taljani, bħat-tfal Franċiżi, bħat-tfal Belġjani. Biex il-kors flimkien interdetti u maħniex nkunu stunajtu Malta l-ewwel Il-baħar enormi ta' ħaddiema li ltaqgħu fil-Bla tal-Bajda għal-meeting ta' jum il-ħaddiem tal-1961 ħasat lill-edewa tal-Partit tal-Ħaddiema. Il-ġunta ġeċeżana kienet ilha ġimgħat taħdem biex dwieħat lill-ħaddiema minn mal-Partit Laburista. Il-Knisja kienet ilha snin tikkumbatti jum il-ħaddiem saħansitra fl-1948 ikkundannat lil Perit Mintoff tal-li fakkar jum il-ħaddiem ma' sħabu soċjalisti f'San Pawl il-Baħar.
Iżda minkejja l-kundanni tal-Knisja u loti tal-interdett, il-ħaddiema baqgħu miġburin taħt il-bandiera soċjalista. Il-mexxejja tal-Partit Laburista żiedu l-ħidma tagħhom fi ħdan l-Internazzjonali Soċjalista u l-APSO. Dawn l-għaqdiet kien fihom bosta movimenti nazzjonali li kienu qegħdin jissiltu għal ħelsien minn taħt il-ħakkiema barranin. Għal-moviment Malti kienu konvinti li setaw jgħixu waħedhom mingħajr il-bżonn li jkunu maħkuma minn ħadd. F'Malta it-twemmin soċjalista li l-Partit tal-ħaddiema ħaddan miegħu sa mit-twelid tiegħu fil-Gżejjer Maltin baqgħet torċa li xelet il-mogħdija għal ħelsien. Kienet ġlieda għall-imħuħ, iżda akbar ma kienet il-ġlieda kontra s-soċjaliżmu, akbar kienet ir-rieda tas-soldati tal-azzar li jeħilsu lil pajjiżna mill-ħakma Ingliża u li jżommu tperper filgħoli il-bandiera soċjalista.